Fl-aħħar One News xandar filmat ta' Richard Kakija Karwana, ir-rappreżentant permanenti tamal ta' Malta l-Unjoni Ewropea, fil-kumpanija ta' Francis Zamid Demek, il-chairman tal komitat għall-Affarijiet Ewropej. Fil-filmat Kakija Karwana u Zamid Demek qed jidru jieħdu bidejn xulxin u jimxu fl-istess direzzjoni fis-sija ta' tnejn wara nofsinhar fil-Belt Valletta, qrib ħafna tal-Uffiċċju tal-Prim Ministru f'Kastilja. Fil-bidu tal-laqa tal-Kumitat tal-Affarijiet baranin ta' tnejn fil-Aġija, Francis Zammid Demek li l One News Ridikoli għaliex xandarna dan il-filmat. Huwa aġir ta' redikolu. Aġir li għandu skop li jiprofa jintimida lili, li t-wġiba tija intimidat. Francis Zammid Demek mux konferma li ma Richard Kakija Karwana izda iġustifika dan. Skon Zammid Demek u għadam jitkellem ma Richard Kakija Karwana għal-45 sekonda diskussjoni ta' 30 sekonda, forsi 45 sekonda, u rritnajt l ewwel kumment li għatt l kien rrix ċempel kummenti għaj, mħiċtijaw. ċempel il-wan News għalli din il għajat u xandru Waqt li għajjar l-One News radikoli, zammid dimek l li skontu għu il-filmat i xandar biex jissir intimidazzjoni fil-konfrontiju. Xaħat biex sinkun intimidat mill-lissan sellem lil-nis li naf.